Grazzi tal-li ġejtu għall-speech tiegħi. Mela, kull min jgħix Malta, jaf b'Għawdex. Imma xi raġuni, ħafna nies jqisu Għawdex bħala post li jeżisti. Meta fil-verità, mhux xejn. Jekk bħala se tinsab ma' mħawa, fadalek ħafna x'titgħallem. Għadġ ma jeżistix kull mugi dbaret bella ħilliġ dwar għawdex l-istaqsin nix uvintat mil-verġin nis għadġ u għag dba ejja mella ejja isma t-mur emmek għatista għalix kull mu għag dba għadġ kull mu post uvintat uffizju tal-bruħat mil-verġin kreatu kontrolat ma jeżistix ufihmem ħat għadġ ma jeżistix kull mugi dbaret bella ħilliġ dwar għawdex l-istaqsin nix uvintat mil-verġin nis għawdex tista t-qablu ma dwejra suppo zira zera imma t-mur em għazbis tista għax pa dwejra Għallaj birak sparrisċa Jinġi ta' unek ħad il-gidba t-spicċa Passis tal-ġobban nidu tal-irkotta Jekki s-sibxie ħat li jiedlek xorta Qaba taħrab lemma xtaq jahdem għal-gvern Ibza minnu bħal-Covid mingri sfern Mort ma' wahda u spicċa jibda għal-sit Jiddarit fuq ju għalti xie skoprit Għalt li qabib għu s-sibtix għantija Għetilla x-tipretendi minn persuna maltija Jien indur inna dur karnival kull kullur nerġa mur fuq is-sur birra pjan iddan fur din mhux vera dik iżgur niftakar f'din id-diska u ninduna li impossibbli mur ħankun ibbaża trabat ovvjali jikkupja din evidenza konkreta li vera ivvintaġġ aktar xi huwa possimulat mela inti mhux preparat żgur mhux forsi dak kollu li ngħidlek kienu sal-aħħar fatt ħadd ma staqsa imma jien ma jimpurtanix ġejt nur il-verità inti li tmerrinix il-mistoqsija oħt l-erfa lura qalam ma staqsix jekk għawdex verament ma jeżistix għadx ma jeżistix kull mugi dbaret bella ħilliġ dwar għawdex nistaqsinix uvvintat mill-verġin nies għadx huwa gidba ejja mela ejja isma t-mur hemmhekk għatista għaliex kull mu huwa gidba għadx kull mu post uvvintat uffizzju tal-bruħat mill-gvern kreat u kontrolat ma jeżistix ifihmem ħadd għadx ma jeżistix kull mu gidba għaret bella ħilliġ dwar għawdex nistaqsinix uvvintat mill-verġin nies Noqgħod naqa' hemm nara dak it-tivi hemm ninduna stenni m'hemm stazzjon TV ġija naqas sassi jekk issaqsi lilek tju kien hemm gowdo channel naqbad naqliblu nara stazzjon ta' vera mhux stazzjon politiku Bil-flus tagħmel triq fil-baħar imma mhux għall-għawdex suppost simulat allura fuq ħadd maqgħex tħares waħda lejha u tgħidla naqa' mafex iva naqa' mawex daqs l-aċċenti ta' għawdex Mela issa wara l-smajtu l-speech tiegħi